Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex tissaħħaħ ir-reputazzjoni ta' Malta. Dan qalu d-deputat nazzjonalista Mario De Marco f'diskors li għamel fl-eluq tal-konferenza organizzata mill-Malta Institute of Management. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi sostna lill-Partit Nazzjonalista għalkemm konxju tal-fatt li Malta hija xkejkna, konxju wkoll li Malta għandha potenzjal mill-aqwa li twassal leħina. De Marco qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex iressal quddiem l-aġenda ta' Malta fih dan l-istituzzjonijiet Ewropej u fora oħra internazzjonali biex Malta jkollha aktar investiment u għarfien fil-qasam tal-liġi tat-taxxa internazzjonali. U qal il-gvernijiet nazzjonalista kienu fuq qudiemnet f'inizjattivi internazzjonali immirati lejn il-prevenzjoni tal-evazzjoni tat-taxxa, partikolarment permezz tal-appoġġ u ta' inizjattivi li jinvolvu skambju ta' informazzjoni u trasparenza fiskali. Sar aċċenn fuq Brexit fejn qal li pajjiżna se jaffaċċja sfidi minħabba l-Brexit u qal li Malta hemm bżonn tagħmel dak kollu possibbli biex issomm u tinsisti fuq l-attrazzjoni ta' aktar investiment. Il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hija li s-sostenibilità ekonomika għal dan il-pajjiż tiddependi mhux biss fuq il-limitu tat-taxxa u dħul ieħor iġġenerat, iżda wkoll fuq it-titjib ta' reputazzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni ta' investiment u fuq it-tnaqqis ta' nfiq bla bżonn u ineffiċjenti fil-waqt li tiġi skurata ir-responsabbiltà fl-użu tal-fondi pubbliċi.